I had a dream the other night. Nibda billi nsellem il kulħadd li qed jara dan il-messaġġ fuq NetLife. Nirringrazzja lil NetLife tal-istedina li għamlu biex nagħti il-messaġġ tiegħi f'dan il-mument tant partikolari. Nemmen li iktar ħaġa importanti f'dan il-mument huwa li nibqgħu pożittivi u kif ħanibqgħu pożittivi. Eżempju żgħar nistgħu nagħtu aħna l-sportivi huwa li noħolqu objectives żgħar kuljum fejn nistgħu eżempju aħna bħala sportivi u anke intom bħala nies li qegħdin ġo djarkom namlu xi tip ta' eżerċizzju, namlu xi affarijiet li ma kenniex ċans namlu matul ir-rutina ta' kuljum. Allura meta aħna noħolqu dawn l-objettivi żgħar dejjem kull ġurnata ħajkonna xi ħaġa looking forward għal xiex ħanamlu dik il-ġurnata d-dar. Kemm jista' jkun neqpaw id-dar m'għandniex għalfejn nesponu lilna infusna għal iktar problematiċi milli tiġaw. U nemmen li l-iktar ħaġa importanti bħal mija fl-isport imma anka f'dan il-moment huwa li flimkien kapaċi nerbu din is-sitwazzjoni. Kif? Billi nisimgħu minn dak li qed jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa għax flimkien biss hekk nobdu dawn ir-regoli u dak kollu li qegħdin jgħidulna nistgħu noħorġu minn din is-sitwazzjoni. Nsellem il kulħadd, nibqgħu kollha pożittivi u nħarsu l-qudiem biex ikollna futur isbaħ minn dak li għandna.